Budget ieħor fejn il-gvern ta' Roberta Bela kompla jinjora l-għajta tal-korpi kostitwiti u tal-Partit Nazzjonalista e kif għal sen oħra l-kola se tkun intaxxata. Iż-żieda li ħabbar il-gvern se tkun ta' 5,24 euro fil-ġimgħa, iżda din ma kienitx l-aħbar tal-ġurnata. Fil-Parlament kienu il-protesti li serqu x-xena bil-moviment graffiti jiftaħ banner u jgħajjat slogans bħal gvern maħkum mill-iżviluppaturi u xebbajtuna. Wara li ġie interrott, il-Ministru reġa' beda mill-ġdid id-diskors tiegħu u fil-preżentazzjoni il-Ministru Clyde Caruana ma ħabbar l-ebda skejjel ġodda, ebda pjan għal pajjiżna, ebda viżjoni ekonomika, ebda pjan għal tuħ tad-dawl. Clyde Caruana ħabbar li se jżomm is-sussidju tal-enerġija fil-waqt li daw kollha li twildu mill-1976 il-qudiem se jkollhom jaħdmu sena oħra l-pensjoni. U allura dan ifisser li issa l-perjodu stipulat ta' kontribuzzjonijiet ta' Sigurtà Soċjali mħallsa jew akkreditati se jkunu ta' 42 sena minflok 41 sena. Se ndaħlu miżura sabiex l-ammont ta' snin ta' kontribuzzjonijiet li persuna jkollha bżonn biex tieħu l-pensjoni sħiħa jiżdied b'sena. F'dan il-baġit ħabbar kif it-taxxa fuq id-dħul se titnaqqas hekk kif issa għal persuni weħedhom id-dħul mhux taxxabbli se jlaħħaq 12,000 euro għal min jagħmel komputazzjoni ta' single dan fil-waqt li r-rata ta' 15% se tkun applikabbli bejn 12,000 euro u 16,000 euro. Imbagħad bejn 16,000 euro u 60,000 euro se tkun intaxxata bil-25%. Id-dħul il fuq minn 60,000 euro se jibqa' intaxxat bil-35%. Iż-żieda fiċ-Children's Allowance se tkun ta' 250 euro għal kull wilt irrispettivament mid-dħul tal-familja. Fil-budget il-Ministru Clyde Caruana ma qal xejn dwar id-dejn li għandu pajjiżna għajr għal attakki partiġjani. Dan meta d-dejn ta' pajjiżna din is-sena qabeż l-10 biljun euro li huwa ammont rekordu kollox qed jindika li d-dejn se jlaħħaq il-11 biljun euro sal-aħħar tas-sena.